F'dik li kienet l-ewwel intervista fuq Net FM wara l-budget, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija kompla juri li huwa maqtuħ mir-realtà li qed jgħixu n-nies f'pajjiżna. Dan hekk kif il-kap tal-Partit Nazzjonalista tul intervista ta' ftit inqas minn nofsija intilef f'dadija ta' negattività partikolarment immirata lejn il-budget ta' nhar it-tnejn li għadda. Maħna qed nitjiebu xejn, maħna qed navvanzaw xejn. Delija beda billi sostna li dan tal-aħħar kien budget li ma jħarixx il-qoddim minkejja li fih ħafna miżuri ġodda bla preċedent, fost oħrajn iż-żieda ta' ġurnata oħra lif, iż-żieda fiċ-Children's Allowance u żieda fil-pensjonijiet. Dan mhu budget xejn, għax mhux qed iħares il-qudiem. Minkejja li ftit tal-jemilu pajjiżna rreġistra l-ogħla rata ta' surplus fl-Ewropa, Delija baqa' jsostni li dan il-gvern ħoloq il-faqar tant li l-Maltin qasbis fadlilhom but. Il-gvern qed jikrea l-faqar. Mhux ħallilek f'butek, qas il-but. Ma baqa'? Huwa kompla jikkritika l-proġett infrastrutturali f'pajjiżna fejn saħansitra qal li l-gvern immexxi minn Joseph Muscat mhux jonfoq fuq it-toroq. Dan minkejja li fil-budget tal-2019 il-gvern se jinvesti 100 miljun euro għal bini tat-toroq ġodda bħala parti mill-weda elettorali biex jinbnew it-toroq kollha ta' Malta. Mhuwiex qed jibni toroq. Qasbis qed jonfoq solt fuq l-infrastruttura tat-toroq. Il-proġetti infrastrutturali tal-futur x'inhuma? M'hemmx wieħed. B'reazzjoni għad-diskors ta' Delija, il-Partit Laburista qal li l-pajjiż qed igawdi minn dan is-suċċess grazzi għal niesu. Punt li Delija jidher li għadu ma femx. Minkejja l-kritika ta' Delija fuq dan l-aħħar budget, il-Partit Laburista nnota li apparti n-negattività li sawret id-diskors tiegħu xorta baqa' ma pprovdix soluzzjoni tanġibli waħda għall-isfidi tal-pajjiż.